Wara li x-xahar li għadda f'Malta tlaqqa summit bejn 5 stati membri tal-Unjoni Ewropea biex il-pis tal-immigranti ma jibqax jinqasam biss bejn Malta u l-Italja, sissa għadu ma ntlaħaqx ftehim dwar liema pajjiżi tal-Unjoni Ewropea se joffru l-għajnuna tagħhom f'dan ir-rigward. Minkejja li matul il-ġurnata ta' tlieta saret diskussjoni pjuttost twila bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, l-ebda pajjiż ieħor ma ffirma l-ftehim li kien propost minn Malta, l-Italja, Franza u l-Ġermanja waqt is-summit li sar f'pajjiżna ftit tal-ġimgħat ilu. Din l-iskema kienet infassla sabiex jitnaqqas il-pis tal-immigranti minn fuq pajjiżi bħal Malta u l-Italja, li ġeneralment ikunu l-ewwel żewġ stati membri fejn dawn l-immigranti jippruvaw jidħlu permezz tad-dgħajjes li jkunu fuqhom. F'din l-iskema Franza u l-Ġermanja qablu biss li jieħdu wħud minn dawn l-immigranti b'mod volontarju, skont kemm iridu huma u jekk fuq kollox ikunu xiridu idaħluhom f'pajjiżhom. Dan kollu jfisser biss ħaġa waħda li s-summit li sar f'pajjiżna tista' tgħid li sar għal xejn għax finalment ma tlaħaq l-ebda ftehim kif prova jalludi l-gvern. Il-Portugal, l-Irlanda, il-Lussemburgu u l-Finlandja jidher li għadhom qed jikkunsidraw din l-iskema filwaqt li qed iridu jaraw jekk hux se jkun hemm pajjiżi oħra li jaċċettaw dan il-ftehim. Huma mhux se jkommettu ruħhom dwar l-ammont ta' immigranti li se jidħol f'pajjiżhom. Dan filwaqt il-Bulgarija, Ċipru, id-Danimarka, l-Ungerija u l-Olanda qed jopponu din l-iskema. Sa issa mill-bidu tas-sena l-hawn daħlu f'pajjiżna l fuq minn 2000 immigrant li qasmu l-Mediterran fuq vjaġġi klandestini.